L-imħabba tiegħi lej l-arti kienet minn dejjem kien li x-xewqa li naħdem insib il-karriera relatata mal-arti. Il-restaw ma kienx minn dejjem f'moħħi. Illum nitkellmu ma' Pier Buġejja, konservatur, restawratur u fundatur ta' kumpanija fil-qasam tal-ippreservar tal-arti li bdiet minn laboratorju żgħir 20 sen ilu. Is-sena din niċċelebraw l-20 sena tagħna u tragward ta' sodisfazzjon kbir ħafna, hekk meta taħseb minn fejn tlaqna sal-lum u mhux fuq livell personali bħala kumpanija kemm kbirna jew xi ħaġa iktar huwa xi ħaġa tal-livell tar-restaw f'Malta. Nemmen ħafna fiha, speċjalment fl-edukazzjoni, li nagħmlu iż-żgħar tagħna nrawmuhom japprezzaw u jkollhom dik lajn mhux biss għall-arti manka li tibża għalija. Fattur ieħor ukoll nħossu li huwa importanti meta nirrestawraw, speċjalment meta jkollna opri tal-arti tal-knejjes li speċi ta' meta nirrestawraw mhux biss estetiku imma anke is-sinifikat ta' dik l-opra kien hija titular tal-Madonna pereżempju, hemmhekk qed terġa' tqajjem qed terġa' tagħti anke l-valur nistgħu ngħidu hekk sakru f'dal każ li ovvjament l-iskop ta' dawn l-arti fil-knejjes kien sar għalhekk. Kull proġett huwa differenti, xi ħaġa li nista' ngħidlek li kull oġġett kemm minn oġġett żgħir għal oġġett kbir kollha differenti u kollha joffru l-challenges tagħhom, ma tistax tgħid din. Però jekk ikoll insemmi wieħed li qatt ma ninsih ġieli noħolhom bih huwa l-Kopla Falza tal-Katedral ta' Għawdex. Kien komplikat u kompless biex inniżluha minn hemmhekk. Kien proġett li għal-qalbi u però naħseb tajt ħafna wkoll minn ħajti fih f'dak is-sens għax ma ninsiex. Dan jirrikjedi ħafna pjanar minn qabel biex inti tkun tista' qabel propju il-restawr fiżiku jinvolvi dan il-ħafna ħsieb u tittaħseb ħafna għal ħażin kif ngħidu biex it-tajjeb ma jonqos, ma tistax tirriskja f'dan ix-xogħol.